Jibqaw jipersistu l-problemi għall-linja nazzjonali tal-ajru Air Malta imbasra mill-lanqas sal-aħħar ta' din il-ġimgħa. Dan irriżulta minn messaġġ intern li l-kap tal-operazzjonijiet kummerċjali tal-kumpanija Paul Sis għadda lill-impjegati u li kien żvelat mill-ġurnal The Times of Malta. Skont il-messaġġ intern, il-problemi se jibqgħu sakemm l-Air Malta tirċievi ajruplan ieħor biex jagħmel tajjeb għan-nuqqas li għandha bħalissa u li kawża ta' dan numru ta' titjiriet qed idumu biex jitilqu jew jaslu Malta fil-waqt li titjiriet oħrajn qed jispiċċaw imħassra. Fil-messaġġ tiegħu Paul Sis attakka r-rapporti li qed joħorġu fil-medja billi kwota lil missieru li kien ġurnalist u li kien jgħidlu li l-gazzetta tal-lum għadha tkun tajba biss biex tgeżwer fiha l-fish and chips. Il-kap tal-operazzjonijiet kummerċjali tal-Air Malta kompla li matul din il-ġimgħa it-titjiriet se jkunu taħt kontroll u skontu b'mod normali bl-ajruplan il-ġdid mistenni jasal fit-tmiem din il-ġimgħa. Paul Sis spjega li hemm aħbarijiet tajbin għal jiem li ġejjin għax it-titjiriet huma taħt kontroll. Iżda bl-ajruplan li jonqos jasal il-flotta tkun kompluta. Fil-fatt ftit sigħat wara li bat dan il-messaġġ il-problemi komplew tant li diversi titjiriet tħassru jew kienu posposti. Fost l-oħrajn ta' Casablanca u Frankfurt lejn Malta kif ukoll titjira minn Milan li raw tardjar ta' mill-anqas nofsija. Mistoqsija minn The Times, il-linja nazzjonali tal-ajru ma tatx aktar informazzjoni dwar dan il-messaġġ intern u lanqas dwar il-kritika ta' Paul Sis kontra l-medja. U dan minkejja li fil-jiem li għaddew il-kap tal-operazzjonijiet kummerċjali tal-Air Malta uża s-sit soċjali LinkedIn biex jitkarrab għal ajruplan mingħand xi kumpanija oħra. Minnaħa tiegħu f'kumment mal-ġurnal The Malta Independent, il-viċi kap tal-Partit Nazzjonalista u kelliem tal-Oppożizzjoni għat-Turiżmu Robert Arrigo appella lil gvern għal aktar impenn b'risq l-Air Malta għax qal li pretenda aktar ippjanar loġistiku mill-linja nazzjonali tal-ajru. Robert Arrigo qal li ma jistax jifhem x'inhu jiġri bil-kiri ta' ajruplan differenti kważi ta' kuljum. Fil-waqt li tenna li għadna ma nafu xejn dwar kemm qed jiswew dawn il-kirijiet, innota x'diżappunt jistgħu jesprimu t-turisti li jkunu bbukjaw it-titjira tagħhom mal-Air Malta u jsibu li qed jivvjaġġaw abbord ajruplan ta' xi linja tal-ajru oħra. B'appoġġ għal ħaddiema tal-Air Malta, il-viċi kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dawn jistgħu jispiċċaw eżawsti minħabba s-sija twal ta' xogħol li se jkunu qed jagħmlu b'detriment tal-saħħithom. Għaldaqstant utenna l-appell għal aktar informazzjoni min-naħa tal-Gvern biex ma jkunx hemm aktar inkonvenjenzi għal dawk li jażlu lill-Air Malta biex isifru kawża tad-dewmien jew saħansitra it-tħassir tat-titjiriet.